nafx las x'nilbes hawn ġew lanqas biss nagħti każ mal-mejta l-aħħar li mpoġġi nkun jien imma nitaxxaq narana flimkien ma ngegger qatt il-lest il-qadim minn qalbi kuljum ma nafx imdejt wis anqas naf kemm fadal li jindum psikoloġija jien qatt ma studjajt biss meta mdejja issibni warajk ċertifikat ta' tabiba m'għandix biss meta timrad tarani ndur bik jien ma naħdimx ma' mani afqat festi m'għandix lanqas issib tulħadd m'għandix karriera x'ħadd dan l-irbul jien ma naħdimx imma nagħmel f'xogħol jien ma naħdimx ma' kollox nagħtik jekk ma jixejjina kollox għalik min tal-ħitan ngħix għalik huwa żgħar jien ma naħdimx għax imara tad-dar li f'mandi qatt nibqa' għaddejja marida minix jekk labtit qatt ma nistrajkja x'jun jien m'għandix bonus m'għandix u ma nipprotestax qatt ma navvanza biss ma jimpurtax xogħli bla ebda kundizzjonijiet u jekk ħajjejt nibqa' dejja fi skiet jien ma naħdimx ma' mani afqat festi m'għandix lanqas issib tulħadd m'għandix karriera x'ħadd tal-irbul jien ma naħdimx imma nagħmel f'xogħol jien ma naħdimx ma' kollox nagħtik jekk ma jixejjina kollox għalik min tal-ħitan ngħix għalik huwa żgħar jien ma naħdimx għax imara tad-dar jien ma naħdimx imma nixtieq li tapprezzawni aħjar ma jimpurtax l-aqwa li naf illi tinstabu kuntenti f'dik